Sem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba Alla l-Missier u l-Aqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Qegħdin taraw 3 saċerdoti llum qegħdin niċċelebraw il-36 sena anniversarju tas-saċerdozju tagħna. Ekku biex netkejjew tajjeb għal din l-Ewkaristija koll għandna l-Fader Gerald dir-Rettur. Nofru għal-ruħ ta' Ryan Bonello. Narfu n-nuqqasijiet tagħna. Ntolbu maħfra l-mulej għalihom. Int li minħabba fina sirtu bidjenti sal-mewt mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li qalbek ħelwa wumli Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li għandek il-kliem tal-ħajja ta' dejjem mulej ħnina. Mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna wassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mister Qaddis minajrek ebda merti ma hemm, int għażiltna biex nixxirku ma' Kristu ibnek fis-saċerdozju tiegħu ta' dejjem u biex inkunu ministri tal-Knisja tiegħek. Għamel li aħna winxandru l-Evanġelju bil-qawwa u bil-ħlewwa u li nkunu amministraturi fidili tal-misteri tiegħek, inkunu hekk ta' bilħaq. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Għarik mill-ktib tal-Ġenesi. U Abram stana ħafna bl-imrieħel fidda u deb. U Lot ukoll li kien ġej ma' Abram kellu mrieħel, baqar u werejjex. U l-art ma kienx tifla ħalihom li jagħmlu fl-imkien għax ġidhom kien kbir u ma setgħux jagħmlu fl-imkien. U kien hemm tilwima bejn ir-rajja tal-imrieħel ta' Abram u bejn ir-rajja tal-imrieħel ta' Lot. U l-Kananin u l-Perzin kienu għadhom jagħmlu l-art. U Abram qal lil Lot: m'għandux ikun hemm ġlied bejni u bejnek u bejn ir-rajja tiegħi u r-rajja tiegħek, għax aħna aħwa. Mhix l-art kollha quddiemek, dbiet minni nitolbok. Jekk tiġbed lejn ix-xelluk, jien immur lejn il-lemin. U jekk tiġbed lejn il-lemin, jien immur lejn ix-xelluk. U Lot rafa' għajnejh u ra l-inħawi kollha madwar il-Ġordan, kien kollu raba' saqwi. Qabel mal-mulej eret il-Sodoma u l-Gomorra. Bħal ġnien tal-mulej u bħall-art tal-Eġittu, saħdejn soqar. U Lot għażel l-inħawi kollha madwar il-Ġordan u telaq lejn il-Vant. U hekk dbedu minn xulxin. Abram baqa' jgħammar fl-art ta' Kanaan u Lot beda jgħammar fil-bliet tal-Wied u waqqaf erejjex sa' Sodoma. Imma n-nies ta' Sodoma kienu ħżiena u midimba ħafna quddiem il-mulej. U l-mulej kellem il-Abram wara li Lot kien dbiet minnu. Arfa' għajnejk u ħares mill-post fejn int qiegħed, lejn it-tramuntana u nofsinhar, lejn il-Vant u l-Punent. L-art kollha qed tara lilek nagħtiha lin-nislek għal dejjem. U nagħmel lin-nislek bħal trab tal-art. Jekk xi ħadd jista' jgħotti trab tal-art, lin-nislek ukoll ikun jista' jgħott. Waqsam l-art minn tula u mill-wisa tagħha, għax ilek jien se nagħtiha. U refa' Abram l-għarix u mar jgħammar ħdejn il-balluta ta' Mamri li hemm f'Hebron. U bena hemm artal lil-mulej. Il-kelma tal-mulej. Sarm responsorjarju ngħidu flimkien. Mulej, min jgħammar fid-dar tiegħek? Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb. Min jgħid issewwa f'qalbu, min ma jqasqas bil-sinu ngħidu flimkien. Min ma jagħmilx denni lil ġaru u ma jajjarx lil lajru.
min ma jistmax lil bnedmin ħażin, imma jweġġaħ il dawk li jibżgħu mill-mulej, ngħidu flimkien. Min jislef u ma jitlobx imax, min ma jixjaħħamx kontra minnu bla ħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek, ngħidu flimkien. Inqumu bil-wifqa. Jiena d-dawl tad-dinja jgħid il-mulej, min jiġi warajja ikollu id-dawl tal-ħajja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Tatux lill-klieb dak li hu qaddis u tixħtux il-ġawar tagħkom quddiem il-ħnieżer li ma jmorrux jafġuhom b'saqajhom u imbagħad iduru għalikom u jqattawkom bis-snīnhom. Mela dak kollu li tridu li l-bnedmin jagħmlu lilkom, għamluh ukoll intom lilhom, għax din hi l-liġi u l-profeti. Għaddu mill-bieb id-dejjaq, għax wiesa l-bieb u spazzjuża t-triq li tieħu għat-telfien, u ħafna huma li jgħaddu minnha. Imma kemm huwa dejjaq il-bieb u dejqa t-triq li tieħu għal-ħajja u ftit huma li jsibuha. Il-kelma tal-mulej. Għal dan il-kliem aħna l-mulej jednielu tifħir lilek Kristu. Verament għandna għaliex nirringrazzjawh għax permezz tal-kelma tiegħu il-mulej qiegħed jiftħilna għajnejna. Għax il-mulej jrid li aħna l-koll naslu għandu. Tantu hekk dal-għodu ma nafx nbaħtux, imma ir-risposta tagħna għall-kelma tiegħu permezz tas-salm x'kienet: min jammar fid-dar tiegħek mulej. U s-salmista jagħtina din ir-risposta: min huma dawk li jgħaddu kapaċi jgħaddu mit-triq id-dejqa? Huma dawk li mhumiex mimlijin bihom infushom. Aħna bniedem li jkun mimlijin nifsu ngħidu kemm hu imkabbar. Jekk inti kbir m'intix ħatgħaddi minn bieb dejjaq għax imkabbar bik innifsek, imkabbar b'dak li għandek. Rajna anke fl-ewwel qari f'din il-ġimgħa qegħdin naqraw il-Ġenesi, il-ġrajja, il-ħajja ta' Abram, kif Abram jaqsam ġidu, ma jħarixx fuq dak li għandu u ma jpoġġix il-futur ta' ħajtu fuq dak li għandu, imma fuq jiex ipoġġija. Fuq jiex jibni il-futur ta' ħajtu. Fuq il-kelma li jgħidu l-mulej: ħalli kollox itlaq u imxi fit-triq li nurik jien. Ejjew nitolbuh din il-grazzja llum. Din mhijiex is-sejħa li qed jagħmel il-mulej, mhuwiex qed jagħmilha lilna biss bħala saċerdoti, imma qed jagħmilha il-kull wieħed u waħda minna. U llum qed ipoġġina fina din il-mistoqsija: imma jien fuq min qed nibbaża ħajti? Fuq il-flus, fuq il-ġid, fuq id-divertiment, fuq li jien għandi f'saħħti, fuq kemm naf jien, fuq l-intelligenza tiegħi? Jew qed inħalli il-mulej Alla jkellimni, qed nagħti widen għalih u inħallih jurini triq? Ejjew eżies nitolbu din il-grazzja.
Jew il-mulej inkom tindoment insaqsuh mejn mulej se jammar fid-dar tiegħek. Issa l-mista qalilna min jagħmel it-tajjeb. Meta jintasal biex tagħmel it-tajjeb? Meta inti mimli balla u mhux bik innifsek. Min jgħid issewwa f'qalbu, da żgur li kapaċi tgħid issewwa f'qalbek. Jekk inti qalbek hija milmlija bil-kliem ta' Alla. Min ma jqasqas bil-sienu. Min jqasqas bil-sienu? Min jippretendi li huwa aħjar minn ħaddieħor, allura ħsibu biss jagħmel ħaddieħor biex nikkundannaw u nparlaw fuq xulxejn. Il-pjaga ta' żminijietna. Mulej min jagħmel fid-dar tiegħek. Jammar fid-dar tal-mulej mhux meta mmutu ta' issa. Min jammar, min iħoss il-paċi tiegħek mulej. Min jagħmel it-tajjeb. Min ma jagħmilx den lil ġarru. Min ma jgħajjarx lill-lajru. Dawk kollha li jweġħu lill-mulej. Jalla aħna l-koll inħossu li l-mulej qed jammar fina. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Alla l-missier bat l-libnu fid-dinja biex isalva lil kull bniedem. Nitolbuh u nresqulu it-talbiet tagħna. Għall-Knisja sabiex il-kelma ta' Alla tkompli kontinwament tqanqalna u tmexxina għal konverżjoni sħiħa biex nimxu u nibnu ħajjitna fuq il-kelma tiegħek mulej. Nitolbu. Fil-waqt nixtiequ nirringrazzjawk mulej għas-sejħa li inti għamiltilna biex inkunu għaddejja tal-poplu tiegħek 36 sena ilu. Għatina l-Ispirtu Qaddis tiegħek biex bimħabba inkomplu inwettqu f'fedeltà dan is-servizz li jint sejjaħtilna għalih. Nitolbu. Nitolbuk mulej biex aktar żgħażagħ jarfu jidħlu fi dialogu miegħek u jifhmu tassew dak li jent trid minnhom u jwieġbu bimħabba. Nitolbu. Nitolbu għal paċi fid-dinja, partikolarment dawk l-insara li minħabba l-fidi tagħhom qegħdin jiġu persegwitati. Nitolbu. Nitolbu għal familji tagħna biex minn dan is-santwarju bl-interċessjoni ta' Omna Marija iħossu kull barka mis-sema. Għati mulej il-qawwa u l-għajnuna tiegħek lil-morda u lil dawk kollha li jduru bihom. Nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla li rid tissir bniedem bħalna f'kollox minn barra id-dnub. Għatina nitolbuk li ħajjitna tkun kollha kemm hi innu tarat il-ħajr għal ġid kollu li inti tagħmel magħna. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem.
Tolbħuti biex dan is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa l-mulej midej sakrifiċċju għati fi glorja ta' Jessus. Għaħtiġi tal-Knisja mħaġġa kollha tiegħek. Mulej se nofrulek is-sakrifiċċju ta' tifħir brat il-ħajr tal-li żammejtna sa issa naqduk fil-Ministeru Saċerdotali. Fil-ħnina tiegħek is-sokta wettaqna fl-uffiċċju li tajtna bla ma jistħoq ilna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u ek xira. Sewa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġġita s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Intu konsagrajt il-libnek il-waħdini bl-Ispirtu Santu u għamiltu l-qassis il-kbir tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem u biħsieb li ma bħalu oġbok tordna li s-saċerdozzu waħdini tiegħu jibqal dejjem fil-Knisja. Għaxu mhux biss iżejjem b'saċerdozzu regali lil poplu miksub minnu, iżda wkoll fl-imħabba tiegħu għalina bħala ħutu jażel il-xi ħud u bit-tqejjid tal-idejn isseħibhom miegħu fil-Ministeru qaddis tiegħu. U huma f'ismu jġeddu s-sakrifiċċju tal-fidwa tal-bniedem fl-ikla tal-lejt li jħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba l-poplu qaddis tiegħek jgħixuh bil-kelma tiegħek u jqawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabbirku ħajsiru ġbija ta' Kristu u b'qalb sħiħa jatuk dejjem xhieda tal-fidi u tal-imħabba tagħhom. Għalhekk mulej aħna wkoll mal-anġlu u l-qaddisin kollha tiegħek infaħruk u b'ferħ kbir intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna flora ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' rat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqal dejjem. Id-dem li jixxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mew tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U irroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha
دخلهم قدامك في الدور تالسبتية هن علينا الكون طلبوك قاتلنا وكل الورث الحية تديم في الإمكان مال فيرجني مقدسة أم ماريا مع الراجل تاعها سان جوزيف مع الأبوستلي والقديسين كلها ليعيشوا في الهببرياتيك سم البدو تاع الدنيا عاملي معهم انفهروك ونسبحوك بجيسو كريستو ابنه بكريستو ما كريستو في كريستو يناتا ليلك alla missier sta kollox flimkien ma l-Spiritu Santu kull ġiju glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti fis-smawiet, għaddes ismek, diġi saltnatek, ikun li tridin kif is-semma jgħidha fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina l-lum, frinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi la tħarriġ lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi xulxin. ħaruf talla danu Ġesu danu il-ħaruf talla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. الجسد والدم ككريستو رسولي على الهيئة دي
Mulejja nemmen fik kollok verità, mulejja nitma fik kollok ħnina, mulejja nħobbok fuq kollox kollok imħabba, mulejja nindem għax rextek offendejtek kollok tjiba, mulejja qaddis ruħi bis-sagramenti tiegħek kollok qdusija. Nitolbu. Għamil mulej li nilqgħu b'qalb safja li kellu x-xorb li ħadna biex dan id-don li tajtna issa jkun jiswilna għal ħajja ta' dejjem bi Kristu signa. Amen. Il-mulej ma'kom. Biberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Issa sejjer nitru fil-kappella u ngħidu tliet avamarijiet il-Madonna kif nagħmlu kull filgħodu. Illum dawn it-tliet avamarijiet nofruhom għal bżonnijiet tas-saċerdoti u għal aktar saċerdoti biex aktar żgħażagħ iwieġbu għas-sejħa li l-mulej jagħmlilhom. F'moħħna u f'talbna illum hemm ukoll impoġġu f'riġlejn il-mulej il-ħuna Dun Pawl Cardona li llum sejjer isir il-funeral tiegħu. U għalhekk inħeġġiġkom biex iżommuh ukoll u nirrakkomandaw ruħu lill-Missier Etern. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija, mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulejmija, mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulejmija, mbierka inti fost in-nisa, mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarset dejjem żomm. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.